It-tnejn fil-għaxija b'risposta għal mistoqsijiet ta' 5 ġurnalisti minn mezzi ta' xandir differenti f'pajjiżna, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li għadu mhux magħruf kif se jiġi ffinanzjat 90% tal-proġett tal-pipeline tal-gass. Hemm 63 miljun illi jidher li ġejjin mill-Unjoni Ewropea, imma hemm kwistjoni li iktar minn 90% tal-finanzjament għadu mhuwiex magħruf. Il-Gvern qed jagħti l-impressjoni illi il-finanzjament ta' dan il-gas pipeline huwa a done deal. Meta fil-fatt naħseb hemm provi ċari ta' kif dan il-Gvern m'għandux l-aħjar kredenzjali għal proġetti bħal dan. L-istess nuqqas mill-Gvern ta' Lorenz Gonzi intwera wkoll fil-proġett tal-Interconnector fejn sal-lum għadu mhux magħruf minn fejn se jitħallsu is-600,000 euro li Malta trid tagħti lill-Kunsill ta' Ragusa talli ħareġ il-permess. Dak li se nagħmlu differenti mill-Gvern attwali għal il-mexxej Laburista huwa li f'sitwazzjonijiet bħal dawn ikun hemm aktar ippjanar effettiv. Gvern ġdid se jkun impenjat li jkompli l-proġett tal-gas pipeline u għalhekk il-fondi Ewropej allokati għalih mhux se jintilfu. Imma fl-istess waqt, b'investiment mill-privat, il-Partit Laburista se jmur għall-għażla ta' gas terminal li se jinbena f'sentejn bi standards Ewropej u li permezz tiegħu se jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dwar loti ta' fondi mill-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat qal li l-importanti hu li l-flus jintefqu b'mod għaqli u mhux jiġu meqjusa bħala qattra f'oċean. Aħna mhux ħanoqogħdu nedew b'ħafna somom u fir-rigward tal-kemm ġab jew inġabu flus, mhux il-Prim Ministru jew għalih, imma għall-pajjiż kemm inġabu flus mill-fondi Ewropej. Aħna nilqgħu dan il-pakkett, il-kwistjoni issa tkun mhux kemm ġew flus, iżda kif ħajkunu qegħdin jintefqu dan il-flus. Insista li gvern ġdid mhuwiex se jkun gvern superf bħal ta' qablu li jiddefenda u jġustifika ż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru talilu nnifsu u lill-membri tal-kabinett tiegħu. Jien dak huwa l-istil tiegħi. L-istil tiegħi huwa nipprova nifhem lil kulħadd. Illi naf illi ovvjament mhux kulħadd ħajaqbel mad-deċiżjonijiet li nieħu jien. U din hija dak li rridu nittrażmettu bħala gvern kemm il-darba ningħataw il-fiduċja. Il-gvern ma jistax ikun superf. Semma 3 prioritajiet ta' gvern ġdid, dawk li tiddaħħal liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi, it-tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi u d-dħul tal-Whistleblowers Act. Tem billi assigura li l-attitudni li mexa biha l-Partit Laburista fl-aħħar xhur se jibqa' mixi biha wara d-9 ta' Marzu li ġej. Illi hemm persuni li qed jħossu l-bżonn tal-bidla fid-direzzjoni f'pajjiżna u li qegħdin jaraw f'dan il-moviment it-tama għal ġejjieni. U forsi dawk il-persuni jgħidu imma qatt ma vvotajt lill-Partit Laburista, niġi hemm minut tgħid u jien it-tweġiba tiegħi hija iva jien nemminkom. Nemminkom għax nafx qegħdin tħossu. Tkun xi tkun id-deċiżjoni tal-poplu, gvern ġdid jara qudiemu biss wiċċ ta' Maltin lesti li jaħdmu flimkien.